Jien Reja Tard u dawn huma d-design sekonda tiegħi. Film kbir li tixtieq kont fih, Indiana Jones. Proġett li ħadt l-aktar pjaċir taħdem, Klassi Arena, bla dubju. L-aktar karattru li interpretajt u ħalla marka fuqek, naħseb ta' ċensinu fil One Star Hotel. Tirreċta, tidderiġi jew tippreżenta. Kollha naħu biex nagħmlu, imma naħseb l-iktar waħda faċli għalija hija li nirreċta. Komiku jew serju? Komiku. Proġett li tixtieq taħdem jew ambizzjoni li tixtieq tilħaq fid-dinja tal-ispettaklu. Ovvjament kulħadd jixtieq li jieħu sehem f'xi film kbir internazzjonali. Dikha minn dejjem tkun minn dugon żgħir dejjem nixtieq naħdem xi parti kbira, xi tipo James Bond jew Mond, Raymond. Għamel dawn il-linji f'parti ta' ċensinu. Għattilkom ja ħasra biex toqgħodu attenti, ma tafux li jien l-ewwel impressjoni hija l-uniformi tiegħi, mela tħammix biex l-uniformi. Maurizio ħej. Karattru jew xena li żgur qatt ma taħdem. L-indi tinżal ħwejjeġ u tneħħi kollox taf kif ma nħux biex nagħmel ħaġa. Meta kont żgħir kont iżgħar kelli lebs jidru ma kontx niddejja mal-lum isni għandi naqra waħda family pack, allura ipprova naħbiha.